Fl-ewwel sitt xhur ta' din is-sena n-nefqa soċjali tal-Gvern żdiedet bi 43 miljun u 300 elf euro li jfisser 8.5% iktar mill-ewwel nofs tas-sena l-oħra. Dan ħareġ minn statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u li tajt li n-nefqa soċjali bejn Jannar u Ġunju kienet tammonta l-aktar minn nofs biljun euro. Skont l-NSO in-nefqa soċjali żdiedet kemm f'benefiċċji kontributorji u anki dawk mhux kontributorji. L-istatistika semmi b'mod partikolari l-benefiċċji soċjali li bihom wieżen il-Gvern waqt il-pandemija. Fi żmien meta l-Gvern ta' l-benefiċċji soċjali għal dawk vulnerabbli li ma setgħux imorru għax-xogħol fost oħrajn, il-Gvern nefaq 13 miljun u 600 elf euro fuq il-benefiċċji marbuta mal-COVID-19. Minn dawn il-benefiċċji partikolari minħabba l-impatt tal-imxija gawdew kważi 9,000 persuna. In-nefqa soċjali marbuta mal-benefiċċji kontributorji kienet tammonta l-457 miljun u 100 elf euro li jfisser 10.1% iżjed mill-ewwel sitt xhur tas-sena l-oħra. Fl-isfond ta' 5 żidiet li Gvern Laburista ta' lill-pensjonanti bejn Jannar u Ġunju li għadda kien hemm żieda ta' 21 miljun u 100 elf euro fin-nefqa marbuta mal-pensjonijiet. Żidiet notevoli oħra kienu fil-pensjoni tar-romol u l-bonus kontributorju. Sa tmiem ix-xahar li għadda l-ispiża fuq il-benefiċċji kontributorji kienet tammonta l-98 miljun u 200 elf euro li jfisser 1.5% iżjed mill-ewwel sitt xhur tal-2019. L-ikbar żieda kienet fl-allowance tad-diżabilità fejn il-Gvern nefaq miljun u 300 elf euro minn Jannar u Ġunju tas-sena l-oħra. Żidiet notevoli oħra kienu fiċ-Children's Allowance, l-allowance medika u l-in-work benefit. L-aktar li gawdew mill-benefiċċji kontributorji kienu l-pensjonanti ftit aktar minn 50,000 pensjonant, filwaqt li fil-benefiċċji mhux kontributorji gawdew kważi 42,000 familja.